Bdiet il-kompilazzjoni ta' xhieda fil-konfront ta' Sqalli ta' 49 sena mixli bl-attentat taqtil ta' wliedu wara separazzjoni diffiċli minn martu. Ismu ma jistax jixxandar bordni tal-qorti. L-Ispettur Kerzzara spjega li fl-ewwel Sibt ta' Marzu l-akkużat ħal iż-żewġ tuliedu Paċeville, l-ewwel ħadhom bowling u wara jieklu l-McDonald's. Kien hawnhekk li allegatament tafalhom pilloli tal-irqad fl-ikel, azzjoni li ammettija mal-pulizija għax qal li ried li tfal jorqdu miegħu. Ħareġ ukoll li sigħat qabel l-aggressjoni, l-akkużat tellem messaġġ fuq Facebook li fih waħħal f'martu u kiteb li kien se jagħmilha u li kien se jieħu lill-ibnu miegħu. Aktar tard fil-White Rocks seħħeġ li bejn il-missier u ibnu. It-tifla qalet lill-pulizija li hawnhekk missiera prova joqtolha u waqt li bdiet tirreżistih huwa beda jgħidilha biex taħrab. It-tifla nstabet tibki fi triq il-kosta minn mara li waqfet tajna u qaltilha missieri qatel il-ħija. Ftit wara l-pulizija sabu li l-ħuha f'kamra abbandonata mimli demm u nofsu konxju biġrieħi serji frasu u fil-periklu tal-mewt. Fl-istess ħin l-akkużat ċempel lilhom u bit-Taljan qalilha it-tifla żomma miegħek it-tifel qiegħed fis-sema. L-qorti semet ukoll kif wara l-inċident ir-raġel prova jneħħi ħajtu bideh u baqa' moħbi f'karavan sakemm inqabad mill-pulizija 3 ijiem wara. Fil-verżjoni tiegħu mal-pulizija huwa ċaħat li pjana minn qabel li joqtolhom u qal li ibnu waqa' waqt li kien qed jaħrab minnu. Fil-karavan instabu wkoll noti miktuba minnu fejn skuża ruħu għal dak li ġara u tefa' tort kollu fuq il-mara u s-sieħeb tagħha. L-Ispettur Kristjan Xwiereb qal li ma kienx hemm rapporti preċedenti ta' vjolenza fil-konfront tiegħu u li l-akkużat infaqa' jibki meta qalulu li ibnu kien għadu ħaj. Huwa allega mal-pulizija li qabel il-każ żewġ persuni fosthom il-maħbub ta' martu resqu lejn il-karozza u weddewh bil-kliem din tal-aħħar ħanisparixxuk. Allega wkoll li ġimgħat qabel lat vjolenti fuq uliedu martu qedditu meta qaltlu li s-sieħeb tagħha kien ħajjieħu ħsiebu. L-Ispettur ikkonferma li l-akkużat kien għamel rapport fil-konfront tal-mara fit-taqsima tal-vjolenza domestika. Il-każ ġie diferit għal April.